5 produzzjonijiet li nħadmu f'Għawdex f'temp ta' 6 xhur ħallew fl-ekonomija ta' pajjiżna 6 miljun euro. 5 produzzjonijiet barranin li ġejjin mill-Amerika, il-Ġermanja, l-Iżvezja, in-Norveġja u r-Renju Unit. F'dawn il-produzzjonijiet ħadmu fihom ukoll Lawċin. Din hija waħda mill-miri tal-Kummissjoni Maltija għal films biex dan is-settur jinfirex ukoll fil-gżira ta' Tletolijiet li mhux l-ewwel darba li offrit xenarju pittoresk waqt xi produzzjoni ċinematografika. Meta aħna nattiraw produzzjonijiet lejn pajjiżna, ninkludu wkoll lil Għawdex. U Għawdex ħajibqa' ta' priorità għalina l-Kummissjoni tal-Films biex noħolqu aktar xogħol f'Għawdex, kif ukoll kif qed noħolqu aktar xogħol f'Malta. Il-produzzjonijiet li nġibdu anke ħadmu fuq Kemuna u fuq Għawdex biss. Reality shows għamlu mal-24 jum jaħdmu. Il-Kummissarju għal-Films Johan Grek saħaq li l-industrija tal-films qed tkun importanti għall-ekonomija Maltija anke waqt pandemija. Kompla jispjega li fi żmien li ġej ħajkomplu jiġu attirati aktar produzzjonijiet barranin lejn xtutna. U għalhekk is-settur ikun wieħed aktar sostenibbli. Rridu aktar fejn inkomplu nattiraw aktar produzzjonijiet mhux biss lejn Malta imma wkoll lejn Għawdex. Malta u Għawdex kulħadd jistqar huwa film set in itself. U issa llum qed naraw aktar nies jingħaqdu magħna jitlu f'din l-industrija biex flimkien noħolqu industrija sostenibbli fejn fija igawdi minnha kulħadd.